Dal-passaġġ li ħanaqraw nistgħu nqisuh bħala parentesi. Qisu waqfa qasira fil-flow tal-argument tal-awtur innifsu għaliex kienet jitratta ftit qabel it-tipi dwar Kristu fil-Patt il-Qadim, l-inkarigi tiegħu, is-saċerdozju tiegħu, il-missjoni tiegħu, il-karattru tiegħu meravigliuż, però ma stax jgħaddi il-qudiem, ħass li kellu jieqaf ma stax jgħaddi għal dawk il-ħwejjex profondi ta' Alla minħabba problema. Ħass li kellu jieqaf u hawnhekk jagħti eżortazzjoni qasira sabiex is-semmija l-Ebrej joħorġu mill-infanzja spiritwali u jgħaddu għal maturità, ma jibqgħux trabi. Jikbilhom hekk. Ebrej 5 minn vers 11. Dwaru, ġifieri dwar Sidna Ġesu, għandna wisq ngħidu u diffiċli biex tingħata spjegazzjoni ġala darba sirtu letarġiċi fi żmigħ. Għax għalkemm s'issa jmisskom sirtu għalliema, għandkom bżonn li xi ħadd jerġa' jgħallimkom il-prinċipji elementari tal-orakli tal-Alla. U sirtu nies li għandkom bżonn il-ħalib, mhux ikel solidu. Għax kull min jieħu semm il-ħalib biss u bla esperjenza fil-kelma tal-ġustizzja, għax hu tarbija. Imma l-ikel solidu huwa għall-maturi, għal dawk li minħabba l-prattika għandhom is-sensi trenjati biex jiddistingu bejn it-tajjeb u l-ħażin. Għaldaqstant, billi nħallu t-tagħlim elementari dwar il-Kristu, ħanaddu lejn il-maturità u ma nerġgħux inqegħdu standiema minn atti mejtin u da fidi falla, struzzjoni dwar ħasil u tqejjid tal-idejn u r-reżurrezzjoni tal-mejtin u l-ġudizzju etern. U dan se nagħmlu jekk Alla jippermetti. Xi problema partikolari osserva u identifika l-awtur jekk qattu attenti. Problema kienet il-qagħda ta' xi wħud. Jiddeskrivihom bħala letarġiċi fi smigħ. Jiġifieri għażżinin biex jifhmu. Min jaf hawnx fostna illi jinsabu f'din il-qagħda. Letarġiċi fi smigħ. Jiġifieri m'għandek ebda ħajra għal ħwejjeġ profondi tal-Alla u ma ssib pjaċir fihom. M'intix lest u lanqas kapaċi tirċevihom. Tismagħhom jiġu pritkati ripetutament, imma ma tagħmilx sforz biex tikkunsidrhom vera b'attenzjoni. Qabli tifhem xi ħaġa bejn wieħed u ieħor, però ma jirnexxilekx taħfinhom, jiġifieri taqbadhom b'dik lid soda, fimthom, le, fimt xi ħaġa li emmulaw. Fuq kollox m'intix qed tapplikhom fil-ħajja tiegħek, fiċ-ċirkostanzi varji li qed issib ruħek fihom. U allura tibqa' bla ma tesperjenza l-effett u l-qawwa tagħhom fil-ħajja tiegħek. Allura inti letarġiku fi smigħ. L-Ebrej kienu ilhom jisemgħu u suppost kien imisshom saru kapaċi jgħallmu l-ħaddieħor. Suppost kien saru kapaċi wara dak kollu li semgħu jgħallmu l-ġirien tagħhom, il-dawk li kienu jaħdmu magħhom, il-familjari tagħhom. Però l-awtur jgħidilhom illi minflok il-ħwejjeġ profondi tal-Alla, reġa' għandhom bżonn lil min jgħallimhom il-prinċipji elementari tal-orakli tal-Alla, l-ABC. Minflok saru għalliema reġa' għandhom bżonn jitgħallmu l-ABC. Jiġifieri ma' żmien kienu saru nies li skont l-awtur għandhom bżonn il-ħalib u mhux l-ikel u jkompli jgħidilhom għax huma bla esperjenza fil-kelma tal-ġustizzja. Bla esperjenza, dil-frażi, hija kelma. Jiġifieri inti ma tafx jiġifieri dik il-parti esperimentali tal-fidi Kristjana. Lil Kristu tafu, emmint fih, mort għandu, għannaqt is-salib, indimt minn tnubietek, kellek esperjenza ta' konversjoni, però weħilt. Staġnajt x'imkien, weħilt f'post. U ma għamilx wis progress. Għadek dajfa bħala Kristjan, ix-xhieda tiegħek quddiem id-dinja jaffjakka fir-realtà. M'intix impenjat u għadek ma sibx dik l-erja ta' servizz fil-Knisja, fis-saltna tal-Alla. Għaliex il-parti kbira tal-enerġija tiegħek, tal-ħin tiegħek
Ew meħud fil-ħwejjeġ tad-dinja. Fid-dar, fil-karriera, fl-istudju, fil-passatemp, fil-divertiment u ħwejjeġ oħra. Li Kristu tfittxu imma kultant. Qabli titlob u taqra l-kelma, imma xi drabi taqra ftit ukoll ħajtek għadha mhix verament ikkonsagrata u dedikata lill-Alla. Tmur ix-xogħol, l-iskola u tagħmel ħafna affarijiet bħal nies tad-dinja. Però kull ma tagħmel huwa dak li taħseb li inti huwa tajjeb. Ma tiqafx qabel tieħu deċiżjoni u tgħid isma' x'irid Alla minni? X'inhi rida tal-Alla lija f'di ċirkostanza? Ma tiqafx taħseb bħal nies tad-dinja tagħmel l-affarijiet kif ifettillek inti. Ċertament ma tfittix li tpoġġi lilu l-ewwel fid-deċiżjoni li tieħu matul il-ġurnata. Għandek ħafna tajjeb ukoll għaliex tħobb il-mulej tattendi l-knisja l-laqgħa jew tnejn fil-ġimgħa, però għadek m'intix qed tgħix dik il-ħajja konsagrata Kristjana vera. U allura is-sensi tiegħek, il-fakoltajiet tiegħek kif jikteb l-awtur mhumiex trenjati, mhumiex eżerċitati f'ħajja mgħixha għal Alla, tara x'iridu, poġġi lilu l-ewwel id-dar it-tieni, lilu l-ewwel il-karriera t-tieni, lilu l-ewwel il-passatemp it-tieni, le, m'intix qed titrenja lek innifsek f'din l-attitudni. U allura bħall-Ebrej għandek bżonn aktar minn kull ħaġa oħra li xi ħadd jerġa' jgħalmek il-prinċipji elementari tal-orakli tal-Alla. X'inhu eżattament il-prinċipju qabel ma nkomplu? X'qed nifhmu meta ngħidu prinċipju. X'i tfisser il-kelma? Prinċipju hu verità fondamentali, bażika, illi dina inqeduha bħala il-pedament għal twemmin jew kondotta jew raġunament tagħna. Dak li hu prinċipju. Ħsieb, verità, idea poġġija bħala l-pedament li fuqha inti tibni r-raġunament u l-kondotta tiegħek. U bħalma nsibu ħafna prinċipji fin-natura, insibu wkoll prinċipji anke bażiċi li gvernaw il-ħajja spiritwali. Ħafna dawn insibuhom mifruxa tul l-iskrittura kollha. U meta nifhmuhom sew l-aħwa daw il-prinċipji u aktar minn hekk naħfnuhom kif għadna iservuna tajnuna kbira. Għaliex jgħinuna nieħdu deċiżjonijiet għaqlin. U meta nieħdu deċiżjonijiet għaqlin mhux biss nagħmlu progress, imma nevitaw li naqgħu lura u nagħmlu regress. John MacArthur jgħid hekk. Bosta Kristjani isofru disfatti u telfiet spiritwali għaliex l-arfin tagħhom tal-prinċipji spiritwali mhuwiex dak li suppost ikun. Għalhekk jiena u inti ħafna drabi nsofru telfiet spiritwali għaliex għadna ma rafniex ma fimniex daw il-prinċipji spiritwali bażiċi. Il-lista ta' prinċipji hija twila esaġerata. Llum fil-qosor ħansemmilkom 7 biss, fil-qosor ħafna. Okay, għażil dawna għaliex fl-opinjoni tiegħi mill-esperjenza jekk inti għadek jew qatt ma tallimthom daw li ħadd tisma', jew jekk xi darba tallimthom u tismagħhom tajt iva nafa, m'intix qed tpoġġihom fil-prattika. Allura għandek bżonn terġa' tismagħhom. Għażil daw is-7 għaliex importanti li jkunu f'moħħna matul il-ġurnata għax wis probabbli ħajkonna bżonn kuljum impoġġu fil-prattika xi wieħed jew tnejn minnhom. Kif ħataraw. U għażil daw is-7 għaliex kieku nifhmuhom u napplikawhom kapaċi jsolvulna l-problema tal-immaturità spiritwali li forsi jiena u inti ninsabu fiha. Mela, l-ewwel prinċipju. Il-ħajja Kristjana qatt mi statika. Jew qed navvanza, inkella qed naqa' lura. Il-Kristjan jixbaħ xitla, kemm il-darba ngħiduha, jew qed jikber jiffjorixxi jagħmel il-frott inkella qed jinxef u jitbiel. M'hemmx triq oħra. Alright? Immaġinawkom qegħdin fuq xmara jew ħataqtfu biex titelaw il fuq,
jew jekk tiefqu ħadd inġarru mill-kurrent l-isfel. Dik hija l-qagħda u s-sitwazzjoni ta' kull Kristjan. Aħna ninnutaw għax hija responsabilità tagħna ċertu waħwa passivi, bla ħajra għal ħwejjeġ spiritwali, għażenin biex jattendu l-laqgħat, skużi, mitluqin biex jimpenjaw ruhom regolarment f'xi servizz, ngħidulu indolenti għajjiena fl-entużjażmu biex jiservu lil Alla fis-saltna, inwissuhom il dawn l-aħwa b'imħabba b'dal prinċipju. Il-ħajja Kristjana qatt mi statika. Qatt mi statika. Mingħajr sforz u taħbit enerġetiku kontinwu, mhux tal-li ma tagħmel ebda progress il qudiem, imma tista' tibqa' ċert li jekk m'intix qed timpenja ruħek sejjer lura. Anke jekk bil-mod il-mod, u forsi m'intix qed tinduna. M'hemmx triq tan-nofs, mingħajr sforz il qudiem taqa' lura. L-Apostlu Pawlu mhux biss fehmu dal-prinċipju, però ir-regola ħajtu fuqu. Isemgħu x'atteġġament kellu. Fil-Filippin 3 minn vers 12. Mhux illi tiġa ottenej dan kollu, jew tiġa sirt perfett, imma qed nippressa sabiex naqbad dak li għalih jien ukoll inqbad minn Kristu Ġesu. L-aħwa, jien ma nikkonsidrax li nnifsi li diġà qbad, imma ħaġa waħda nagħmel, ninsa l-ħwejjeġ li jinsabu warajja u niġġebbet għal ħwejjeġ qudiemi. Nisforza lejn l-objettiv għal premju tas-sejħa hemm fuq Alla fi Kristu Ġesu. U għal Pawlu dan kien wieħed mill-marki ta' maturità spiritwali. Fil-fatt fil-vers ta' wara jgħidilhom mela daw kollha li huma maturi fostna imisshom jadottaw dan l-atteġġament. Għandek in dan l-atteġġament. Attitudni ħanajtek aggressiva li kontinwament trid tavvanza. Tinsab illum, mhux senilu, mhux meta konvertejt, illum tinsab impenjat fil-li bħal Pawlu tippressa sabiex taqbad, tiġġebbet għal ħwejjeġ quddiemek, tisforza lejn objettiv. Għaliex konxja li jekk ma tagħmilx hekk, ħataqa' lura. It-tieni prinċipju. Ninsab fi gwerra spiritwali, jekk ma nisarx kontinwament se nkun megħlub. Minn day one li inti sirt Kristjan, ġejt ingaġġat fl-armata tal-Mulej u int meqjus bħala soldat. Dik hija waħda mit-termini għal Kristjan, soldat. All right? Ingaġġat f'battalja spiritwali kontinwa, bla wafqien. Qed tivvjaġġa ġifieri f'territorju tal-għadu. Tinsab imdawwar b'dewwa li qed ifittxu li jagħmlulek il-ħsara. Li jfittxu li weġġaw, jfixkluk. Forzi naqraw fil-Skrittura spiritwali, demoniċi ostili, kattivi, maligni, li ma jaħmlukx u jridu jfixkluk. Il-periklu mill-attakki tagħhom hu kostanti. Ftakru għalina l-aħwa għal daqstant il-Kristjani missu dejjem jgħix b'din il-konsapevolezza attent ma' min jagħmilha. Attent x'postijiet jifrekwenta, attent x'kodba jaqra, attent xi ħalli jidħol mit-twieqi tar-ruħ l-għajnej, x'tara films, posts fuq Facebook, ritratti fuq Instagram, attent. Għax taf illi l-għadu kontinwament lest li juża kull ħaġa biex ifixklek, biex jagħmilek il-ħsara. Attent, miexi kull pass li tagħmel konxu li hemm dawk il-minds. Li faċli jilfesu waħda minnhom u tajjarlek saqajk. Jew isek qiegħed foresta fejn taf li hemm daw il-bejjem slava, hemm l-ors lest li attakkak. Ġieli rajtu fuq it-television daw il-kaċċaturi, moħħu hemm kollu. Ma jmux jisma' xi ħoss u jkollu xi inċident gravi jekk mhux ukoll fatali. Dini hija l-attitudni tal-Kristjan għax jaf li huwa imdawwar daw il-perikli. Nerġa' nistaqsik, għandek int din il-mentalità? Qed tgħix b'din konsapevolezza, b'din l-awareness li għaddejja gwerra spiritwali kontinwament u int impenjat fiha? Jew qed tgħix isek sturdut, isek qed tgħix f'xi ħolma. X'inhija l-awareness tiegħek? L-ewwel Pitru 5 verset 8 jgħidilna.
Kunu sobri fuq l-allert. L-avversarju tagħkom ix-xitan jissajja ħuf ġifieri bħal il-juni gargar ifittex lil xi ħadd biex jiddevorah. Din hija s-sitwazzjoni. Taraw dal-prinċipju x'qed jgħidilna Pietru l-istess ħaġa, għaliex is-sitwazzjoni hi hekk. Mela hemm dak l-jun li qed ifittxek xi tittamel kun fuq l-allert. Kun fuq l-allert. X'ħassra l-aħwa minkejja l-eżortazzjonijiet numerużi li Ġesu nnifsu u anke l-apostli tiegħu jagħtuna fl-Iskritturi biex inkunu viġilanti minkejja twissijiet varji biex ma nonosux ma norqdux imma aktarx inkunu kontinwament fuq l-allert naraw aħwa aljenati. Qed jgħixu l-ħajja tagħhom mingħajr din il-konsapevolezza. Daqs li kieku dil-battalja spiritwali mhix qedem. X'ħasra. X'ħasra mhux ħaġeb u ngħiduha bafsa ta' qalb meta dawn jingħelbu mill-għadu. Meta dawn jaqgħu. Meta dawn jiġarbu xi disfatta, xi telfa. Mhix ħaġeb. Għaliex qed jgħixu bla doċċ mingħajr din l-attenzjoni. Għaddejja gwerra spiritwali l-aħwa u jekk ma tisarx kontinwament se tingħeleb. It-tielet prinċipju. Jekk hu dnub nagħmel xi ħaġa u dnub ukoll jekk nixtieq li nagħmilha. Ifhmuh tajjeb dal-prinċipju. Ħafna jħadnu idea żbaljata f'dil erja li sakemm ma jwettqux lat midneb propju mhumiex jidimbu. X'idea żbaljata Ġesu jagħmilha ċara din. F'Mattew 5, vers 27, meta jgħid li l-ħajra l-adulterju ikun dannabbli u dnub daqs l-adulterju nnifsu. U din anka tistaqsu n-nisa b'mod speċjali u jiġi jgħid żewġek jgħidlek isma' x'jiena nkollu naħseb fuq il-mara l-oħra li hemm fuq ix-xogħol ta' qatt ma mort magħha ma tagħmilekx differenza, tgħidlu iwa vera ta' ma tagħmilx differenza. Għal xorta waħda kien kollu taħseb fuq daqs li kieku għamilt adulteru magħha. Issa ma jgħid Ġesu. F'Mattew 5. Smajtu illi jingħad tikkommettix adulterju, imma jien ngħidilkom illi kull min ħares lejn mara biex jitlebleb ix-xenna ġifieri għaliha diġà jkun ikkommetta adulteru magħha f'qalbu. L-istess prinċipju jgħod għal areas fejn inħadnu xewqat impuri jew ġibdiet ħwejjeġ immorali. L-istess prinċipju. Fil-fatt Pawlu fil-Kolossin 3 jagħtina lista qasira ta' ħwejjeġ li jmissna mmewtu fina. U fosthom m'hemmx dnubiet biss atti ta' dnubiet, insibu wkoll ix-xewqat ħżiena. Il-passjonijiet midimba. Dawn ukoll jgħidilna Pawlu tridu tmewtuhom għalfejn? Għalfejn jgħidilnek. Għaliex fil-fatt huma dnub fihom infushom number one. Mhux biss għaliex jaf li dawn faċilment jikbru, ix-xewqa faċilment tikber u ssir passjoni u mbagħad jaħkmuna u jikkontrollawna. Jaf ukoll li dawn irdu mmewtuhom għaliex. Normalment il-proċessu ix-xewqa tħajrek u twasslek għad dnub attwali. Issa ma' ġagbu 1:15. Imbagħad il-lebliba ħażina x-xewqa meta tkun ikkonċepiet tielet id-dnub. Tara, proċess u dnub meta jkun kiber għal kollox iferraħ fil-mewt. Mela l-aħwa prinċipju importanti jekk u dnub nagħmel xi ħaġa u dnub ukoll jekk nixtieq li nagħmilha. Ir-raba' prinċipju. Jekk trid teleb tentazzjoni tajrilha rasha mill-ewwel. Luteru jqabbel it-tentazzjonijiet forsi ġieli smajtu għadin mala safarijiet tajru fuq rasna. U jgħid in-nisma' ma tistax tevita mill safarijiet itiru fuq rasek imma għall-inqas tħallihom xi bejtu f'xarek. Jiena ngħid xi ħaġa oħra iktar. Jekk fil-bott tara la safar ġejjin, toqgħodx tistennihom biex jaslu fuq rasek u tajt x'ħajamlu ħajinżlu fuq rasek, jaqbad center u tihom tir mill-ewwel dik li sbaħ ħaġa appena tinduna li tentazzjoni qiegħda risqa biex tħabbatlek fuq il-bib ta' qalbek sakkar. Mhux tbexxaq naqra tħatar xi trid jew ma tridx għaliex kif bexxaqt naqra ħatiftaħ iktar ħadkompli tiftaħ u wara ftit ħadd tagħti aċċess sħiħ għal ġo qalbek.
Għaliex it-tentazzjoni jgħidu bħal musmar. Appena tinfet il-ponta, ftit wara jidħol il-musmar kollu. Tafuha xi wħud minnkom il-ħrafa ta' dak il-bidwi, jekk tafuha ħodu paċenzja u rġgħu ismawha. Illi nħasad hekk kif mit-tieqa tal-kmajra tiegħu jilmaħ imnieħer ta' ġemel. Taf kemm isħana barra qallu l-ġemel, qallu ma niflaħx isħana, qallu permettili indaħħal naqam nieħri mad-del. Dak ħallih daħħal imnieħru u wara ftit il-ġemel daħħal onqu, wara ftit daħħal saqaħit ngħidha quddiem u wara ftit daħħal kollu kemm hu. U kemm setgħu joqogħdu l-ġemel u dan ir-raġel fil-kmajra żejda. Jekk tħossok skomdu, qallu l-ġemel, tista' ddabbar rasek, taqli xi m'iniex se niċċaqlaq minn hawn. Li x-xitan għatih pulzir u jaħtaflek metru. L-aħwa, imqar is-sens komun imissu jallimna illi nitbedu mill-periklu immedjatament, mhux vera jew le. Kif tilmaħ periklu s-sens komun, mhux tiġri leħ, aħrab minnu. L-istess it-tentazzjoni, il-periklu tat-tentazzjoni, kif appena tilmaħa, aħrab il-bot minna immedjatament. Għaliex min joqgħod jilab mal-lixka ta' Satana ma jdumx ma jinqabad mis-sunnara ta' Satana. Ftakru kif Adam u Eva iddiskutew ma' tentazzjoni. Tiftakru? U għaxalla qalu għaxalla. U x'ġara rebħu tentazzjoni jew tilfu? Tilfu. U ftakru kif Sidna Ġesu ddilja ma' tentazzjoni. Mill-ewwel u ħareġ rebbieħ. Mela l-aħwa jekk trid telbu t-tentazzjoni toqgħodux tilagħbu magħha, imma mill-ewwel ifqula aħarbu minnha oqtluha iċħduha immedjatament. Għax da prinċipju importanti għalina. Il-ħames prinċipju. Kompromess madnub wieħed biżżejjed biex iqabbdek it-triq għar-rovina. Fil-ktib ta' Ġożwe kapitlu 7 insibu l-ġrajja ta' ċertu Akan. Il-Lut kellhom konkwista tal-ġen fil-belt ta' Ġeriko ta' fuq l-istorja. Il-belt ta' wara, il-belt ta' Aj, ħadu tkaxkira impressjonanti. X'ġara? Akan. Raġel wieħed minn poplu sħiħ. Dik id-differenza minn rebħa għat-telfa. Dana Alla kien kmandhom illi kellhom jeqirdu kull ħaġa fil-belt ta' Ġeriko, ma jħallu xejn assolutament. U daw wieħed ra xi mantar, ra virga ta' deb u ma nafx ra iktar xi ftit fidda, ħadhom għalih innifsu mar fit-tinda, ħaffer ħofra u tefaħħom hemm. U minħabba dak id-dnub wieħed, dik id-diżubbidjenza waħda ta' raġel wieħed minn poplu sħiħ, il-poplu kellu isofri disfatta kbira, telfa impressjonanti. L-aħwa dan huwa moniment gravi għalina. Kompromess madnub wieħed fil-ħajja tiegħek biżżejjed biex iqabbdek it-triq tar-rigress u rrovinak spiritwalment. Għad taċċetta dnub, għad taċċetta mqar li toqgħod tgħid biskuża u iwa għax jien hekk jew għax issa dan parti minni għax jien magħmul hekk, għad taċċetta dnub. L-aħwa l-ebda raġuni imissek tittollera minflok tibqa' tissielet miegħu biex teradikah, biex teqirdu xi darba kompletament minn ħajtek. Jiena personalment rajt aħwa kienu hawn fostna illi marru lura fid-dinja u ħasra li inħares lihom illum u nagħmel l-istess lamentazzjoni li jagħmel Ġeremija, għax din hija l-iktar lamentazzjoni li tesprimi x'inħoss meta nara l dawn l-aħwa li darba kienu hawn u llum marru lura fid-dinja. Ġeremija għalhekk kif ittappan id-deb, kif tbiddel id-deb fin. Kienu jiddu aktar mis-silġ, bojot aktar mill-ħalib, ġisimhom aħmar aktar mill-qrol, persuntom bħas-safir. Immissa wiċċhom iswed aktar mid-dlam, ma jinarafx fit-toroq, ġildithom weħlet ma' damhom, ibbiset daqs l-ewwid. X'ġara l-aħwa? Naf x'ġara, x'naf personalment.
ħamlu dnub wieħed f'ħajjithom. Għamlu kompromess wieħed f'ħajjithom. U hemmhekk bdiet it-triq għar-rovina tal-ħajja tagħhom. Dak kien il-bidu ta' tmiem tagħhom. U l-aħwa jista' jkun il-bidu ta' tmiem għalik jew jista' qiegħed jekk hemm kompromess jew jekk tagħmel kompromess imqar ma' dnub wieħed fil-ħajja tiegħek. Normalment l-ispirtu ħanedikom kif jaħdem għax forsi tinsew. Tkun ħad tagħmel xi deċiżjoni u jikkonvinċik tibda tħossok skomda li ħad toħodha id-deċiżjoni. Tħossok skomdu għax l-ispirtu jibda jorik f'moħħok illi din tmur kontra rida tal-Alla ħajja tiegħek. Għal-ħajja tiegħek għal dak li jrid minnek Alla. Jibda jikkonvinċik x'tagħmel għall-bidu forsi tibda taħseb u anke titlob parir minn hawn minn hemm. Madankollu jekk tibqa' ġib l-iskużi u raġuniment validu imma x'hekk għax hekk. U tieħu deċiżjoni ta' diżubbidjenza tmur kontra dak li qed jitlob Alla minnek għax taf, se tnikket l-ispirtu. Tnikket l-ispirtu lid-diżubbidjenza tiegħek u ħadd tmur lura, ħadd tibda triq tar-rigress. U dan ir-rigress jibqa' jiggrava. U tafu meta jieqaf biss? Meta inti tiddeċidi tindem minn dik id-deċiżjoni ħażina. Hawn min jagħmel snin sejjer lura. U ma jindunax li s-soluzzjoni tal-ħajja tiegħu huwa li jerġa' jmur lura fil-passat, jara fejn kienet dik il-mument fejn ħada konxament b'iskużi u b'raġunament kontra l-idea tal-Alla u jindem minnha. Hemmhekk biss għandek is-soluzzjoni. Il-bqija ħatibqa' sejjer lura. Ġimgħa wara ġimgħa, xahar wara ġahar. L-aħwa ftakruh dal-prinċipju għax dan jaħdem dejjem. Kompromess ma' dnub wieħed biżżejjed biex iqabbadni triq għar-rovina. Is-sitt prinċipju, aktar ma nitratjeni biex nindem, aktar sensiba diffiċli biex nindem. Kemm Kristjani meta jidimbu minflok imorru jiġru immedjatament għand il-missier u jitolbuh jaħfrilhom, jingħaddafhom, jirrestawrawhom, joqgħod jitratjeni. Kemm Kristjani jagħmlu għadina, imbagħad jiġri, l-affarijiet jiggravaw. Araw fil-ħajja tagħkom meta għamiltuha, l-affarijiet jiggravaw. Ħafna drabi dak id-dnub għalli għadek m'għandilx minnu jimmultiplika fid-dnubiet oħra. F'dil qagħda mbagħad ħajersaq lejk l-għadu u x'ħajamel jibda jkundannat, ħajibda jaħkmek b'sens qawwi taħtija, naqra jimisni nistħi ta' falliment, erġajt waqgħet f'dak id-dnub. U dan spiss iwassal biex imbagħad tibda titraskura l-mezzi ta' grazzja, għax tħoss da kollu ma taqaf titlob, tieqaf taqra l-iskrittura, jekk mhux gol tieqaf tattendi ma tħossokx li għandek tmur għall-laqa, darba tnej u anka fit-tul taraw u l-affarijiet jiggrafaw minn fejn ma ndimx immedjatament. Meta kellek iċ-ċans u l-opportunità tindem. L-aħwa tar ma jgħaddi żmien aktar jekk ma tindimx ħassir miżerabbli. Skoraġġut. Kollu konsegwenza li l-indiema tiġi posposta u ma tkunx immedjata. Kull darba li tindem u taqa', u forsi tara l-għadu risaq lejk biex jżommok hemm għax dak huwa l-iskop tiegħu u jaksek, meta inti tisfel ħajaksek, uża l-kliem tal-profeta Mikeja f'kapitlu 7 u kif tindem u tħossok li waqgħet lill-għadu għajdlu tifraħ xejn minħabba fija għadu tiegħi għax jien jekk waqgħet nerġa' nqum. Nerġa' immedjatament. Indiema immedjata, ifmunix ħażin, minix qed ninkoraġġikom għal indiema bla doċ ta' għal ma jkunx hawn min jaħseb li jisma' dnib, mula jaħfir li ejja ħammorru, minix qed ngħidilkom dan, dik mhix l-indiema li qed inħeġġixkom għaliha bla doċ mingħajr ħsieb, mingħajr sens ta' rimors, mingħajr deċiżjoni li jisma' nitlob maħfra bil-ħsieb li ma rridx nerġa' naqal, mhux hekk. Immedjata ma tfissirx bla doċ. Imma iwa għamlu kif għamel Liben il-ħali. Tafu għal-parabola, isemmaw, appena mela tiġi f'sensik, mhux hekk naqraw, appena tiġi f'sensik li dnibt u identifikajt dnubek, x'tagħmel? Fil-pront
u mur għall-missier. Dan huwa proċess. Għamel stqarrija sinċira ta' dnubek, ammetti l-ħtija, erfa' responsabilta, mhux twaħħal f'dak u fl-ieħor, itolbu jaħfirlek, inadfek, jilqak lura fiħdanu, jirrestawra dik ix-xirka li inti ksirt bid-dnubek, iġeddek jaqawwek kontra kull tentazzjoni futura. L-aħwa jekk l-indiema, ġili smajtuh dal-eżempju, x'inhi l-indiema dawrin, mhux hekk iddawwar id-direzzjoni, eżempju sempliċi da. Mela jekk inti qed issuq u tinduna li qbad triq ħażina, is-sens komun xi jgħidlek, le bqa' sejjer issa, le, ieqaf, mhux hekk u erġa' dawwar. Ma tagħmilx sens li għax iktar ma tmur il-bot, iktar imbagħad forsi titfixkel. Mela l-aħwa importanti aktar ma titrattienu mill-indiema aktar ħassibuha diffiċli. U l-aħħar prinċipju huwa dan. Biex ingawdi il-barkiet spiritwali irrid naġixxi fuq dak li naf. Isemgħu xi Ġesu f'Ġwanni 13. Jekk tafu dawn il-ħwejjeġ, imberkin intom jekk tagħmluhom. Tara l-prinċipju ċar. Jekk trid tkun imbierek tgawdi l-barkiet, aġixxi fuq dak li taf. Dan jgħod ukoll għal kull prinċipju ieħor għax daw is-sitta forsi jkun hawn minnkom jgħidu dan nafhom. Iwa, mhu ħajsfulkom xejn jekk ma taġixxux fuqhom, jekk ma tpoġġuhomx fil-prattika, għax daw prinċipju importanti. Jekk fim xi ħaġa li l-Ispiritu Santu għoġbu jgħalmek u jirrivelalek, ħin int jekk poġġija fil-prattika. M'hemmx tgawdija ta' ebda barka spirituali f'ġast għarfien intellettwali. Alright? Li titgħallem hawn biss li huwa tajjeb, però m'hemm ebda tgawdija spirituali. Biss li tieqaf hemm u ma tapplikax. Proverbju Ċiniż jgħid is-smigħ bla azzjoni jiġbaħ ikla waqt ħolma. Jiġifieri issib pjaċir ta' fil-li titgħallem u hekk, però lena tiġi biss meta tapplika dak li taf. L-aħwa dad-dottrini, veritajiet u prinċipji li titgħallmu hawnhekk, jekk jibqgħu biss fil-moħħ ikunu qishom dak l-anquteneb quddiemek, mhux magħsul. Biex toħroġ l-inbit trid tasarhom fil-ħajja tiegħek. Il-veritajiet trid tasarhom f'ġurnata, hemmhekk joħroġ l-inbit tal-għena fil-ħajja tiegħek, mhux tħallihom hemm. L-ikel fuq il-mejda ma jiswilek xejn. Tittaqbad u tiekol. Hekk it-talim kollu ma jiswilkom xejn. Jekk ma tikluħx intom, ma tħalluħx jaffettwa l-ħajja tagħkom, tiddiġeruh u wkoll ibiddel il-ħajja tagħkom. Importanti ħafna dan il-prinċipju għaliex xi ħadd darba qalli wkoll illi xi swilek ikollok kexxun mimli bottijiet tal-pinnoli għal kull marda, jekk meta mbagħad timrad, ma tmurx tiftaħ il-kexxun, tiftaħ bott u tieħu waħda lik. Inutli għandek dawk il-pinnoli kollha, biex tħoss l-effett tagħhom trid tmur u toħodhom. Hekk kull ma nitgħallmu, hekk il-veritajiet kollha l-aħwa. Mela is-seba' prinċipju huwa biex tgawdi l-barki spiritwali trid taġixxi fuq dak li naf. John Newton, l-awtur tal-famuża Mania Amazing Grace, jgħid hekk. L-iskrittura tfornina bi prinċipji ġusti. Xi wħud minnhom smajtuhom, 7 minnhom. Tfornina, ġifieri tippreżentanna bi prinċipji ġusti u għalfejn nisimgħuh. Biex nirregolaw id-deċiżjonijiet u l-ġudizzji tagħna u hekk tinfluwenza u tiddiriġi imġibitna. Taraw l-aħwa l-iskop tal-prinċipji li għadkom kemm smajtu. Mela llum fil-qosor samt magħkom 7 prinċipji elementari. L-ewwel, il-ħajja Kristjana qatt mistatika jew qed tavvanza jew sejjer lura. Mela allura ħi tibqax passiv letarġiku, imma impenja ruħek kontinwament fil-ħwejjeġ spiritwali, fis-saltna tal-Alla, fittex l-ewwel is-saltna tal-Alla. It-tieni tinsab fi gwerra spiritwali, jekk ma tisarx kontinwament se tineleb, se taqa'. Mela tgħix ħajtek qisek f'ħolma, imma kull ġurnata
għejxa fuq l-allert. Alright, għaddej minn territorju spirituali. It-tielet, jekk u dnub nagħmel xi ħaġa, u dnub ukoll jekk nixtieq li nagħmilha. Mela kull xewqa ħażina li tinbed fik, toqgħodx tittrattjeni u titratta ħiex differenti milli titratta dnub. Ittratta bl-istess mod. Allura mewwita fil-pront u indem minna wkoll. Daqs li kieku wettaqt id-dnub innifsu. Ir-raba, jekk trid teleb tentazzjoni, tajri la rasa mill-ewwel. Mela qatt toqgħod tilab u tiċċajta mat-tentazzjoni u tersaq viċin ix-xifer, għaliex aħrab minna u evita mill-ewwel. Il-ħames, kompromess ma' dnub wieħed biżżejjed biex qabdek it-triq għar-rovina. Qatt għall-ebda raġuni tiskuża xi dnub fil-ħajja tiegħek. Qatt, ebda dnub, ebda diżubbidjenza konxa għar-rida tal-Alla ma l-Alla u bdieħ. F'kull ma jitolbok, dejjem blajnuna u l-grazzja tiegħu. Is-sitta, aktar ma titrattieni biex tindem aktar sessiba, diffiċli biex tindem. Mela, meta tindem mhux il-każ toqgħod titħassar lek innifsek jew tintelab sens taħtija esaġerata le, dur lejn Alla. Dur mill-ewwel lejn Alla. Ammetti dnub tiegħek, dnub speċifiku, mod sinċir, kompletament u immedjatament u tolbu jaħfirlek. U s-seba' u l-aħħar biex tgawdi l-barki smewwitin, trid taġixxi fuq dak li taf. Mela, mhux biżżejjed li qed taħżen f'moħħok il-verità. Id-dottrini, anke daw il-prinċipji, mhux biżżejjed hawn, imma qis li dawn isiru parti mill-ħajja tiegħek, tlaħħamhom fil-ħajja tiegħek. Daw il-prinċipji huma bażiċi, alright? Mu nisperaw li min kien jafhom reġa' ftakarhom, kif qal l-awtur, il-każ li nerġa' nfakkarhomkom u minn forsi qatt ma semagħhom jalla tallimhom. Jistgħu jkunu soluzzjoni għalik biex ma tibqax tarbija spiritwali. Jistgħu jkunu soluzzjoni għalik. Daħħalhom mela ġew moħħok. Għamel sforz li tifhimhom sew. Darba kemm bżonn tiktibhom tqedhom fil-Bibja ħalli filgħodu taqrahom għamilha. U poġġuhom bħala pedament għal kull kondotta tagħkom matul il-ġurnata. Tinsewhomx l-aħwa, mhux tagħmel ġimgħa x'għadek kemm smajt prietka forsi l-iktar 15 u mbagħad insejt kollox. Dawn ma tistgħux tinsewhom mod speċjali għax huma l-pedament għal kondotta xierqa biex ma taqgħux lura. Mela l-aħwa tkunux letarġiċi fi smigħ għażżinin biex tifhmu, tikkuntentawx li tibqgħu trabi spiritwali bla esperjenza, dejjem għandkom bżonn il-ħalib, imma ittrenjaw il-fakultajiet tagħkom u ttrenjawhom billi tgħixu ħajja dedikata għal Alla. Jekk tagħmlu dan, dejjem bil-grazzja tal-Alla, jirnexxielkom tilħqu dik il-maturità spiritwali dejjem isħaħ illi għalija intom imsejħin u li Alla jistennija minn kull wieħed u waħda minna. U nittama li din hija x-xewqa tagħkom li timmaturaw. Nittama li din hija x-xewqa ta' kull wieħed u waħda minnkom għaliex nassigurakom illi hija talba ferventi tagħna għalikom. Li ħadd minnkom ma jibqa' tarbija imma jgħaddi dejjem għall-maturità. Amen.